bir Ensel Milkom. Illum ħanejdilkom l-istorja vera. Meta li li kienu arrestawni. Kulħadd jaf naħseb ta' meta qed il-verità fuq maġistrat. Imma ġabuwa li jiena editu u rrid inkissru l-familja u fil-fatt il-qorti ma sabitniex ħati ta' dawn l-affarijiet. Alright? Imma l-pulizija biex iħarkuni u jitfgħuni jarrestawni u l-ħalqi. Għamlu li għamlu, tibżax. Issa ngħidilkom l-istorja vera meta arrestawni. U din hija l-verità ħbieb, jien il-verità nitkellem, jien m'hinix giddieb, għandi difetti ta' imma m'hinix giddieb. Forsi ma temnunix, ma tibżax iż-żmien jagħtina parir. Mela, ħbieb, tafu li jien kont ġejt arrestat għax qalu li għeddit maġistrat. Din għaluwa dawk iż-żibel ta' ġurnalisti biex ħamġuni. Il-verità jien, jien li qed fuq il-video dwar l-attitudni tal-maġistrat lejja u fl-ebda ħin ma għeddit lill-maġistrat. Issa meta arrestawni dak iż-żibel ta' spettur għal lill-maġistrat li lanqas l-avukat tiegħi ma jrid jaf bija. Ovvja biex ikompli ħammiġni. Il-verità jien meta il-maġistrat ngħidlek bija u mal-imputata beda jiċċaċra jien inħrat. Fil-fatt l-avukat li ħija qallu ma tantx ħa grazzja magħhom il-maġistrat. Issa ifhmu sew li ħanejt. L-importanti meta tellawni l-qorti l-avukat tiegħi. Skużawni trażbali. Issa ifhmu sew li ħanejt. Importanti. Meta tellawni l-qorti l-avukat tiegħi ma telax. Għax hu kien jaf li l-maġistrat żbalja għax kien preżenti fl-awla, allura meta jien għedlu biex jiddifendini ġibejn għaltej. Għax jgħidlek jekk ħanejt il-verità ħan ħammeġ lill-maġistrat u dan minnu rrid jien allura taħaxxejli jew m'aġix basta waħlu lili l-aqwa li mal-maġistrat jidher sabiha. U weħed multaw sentenza sospiża. Issa jekk il-ġustizzja taħseb li lili ħatalaq li ħalqi għandha żball kbir għax jien ħanibqa' għaddej. Għax il-ġustizzja mhux se nibżgħu minnha. Ħbieb, jien il-ġustizzja qabdet miegħi u ma taħmilniex dan kollu għax ngħid il-verità speċjalment fuq il-ħaxxejja tal-kbarat. Għax il-pulizija lil dawn in-nies jagħtulhom il-qerq iridu mhux jixfulhom bħal ma nagħmel jien. Emnuni ħbieb, jien il-verità ngħid u bekk il-pulizija għamluli l-għamluli. Anke meta ġejt majjer minn nies għax għajjartom lura weħlu fija għavuj il-qorti il-liberati u minn li nilħabs baħa fuċċu. U bil-ħaq għaw minn qed jaħseb li jien kont weħed il-ħabs. Nassigurakom li jien mhux qiegħed u qatt ma kont il-ħabs imma id-dar qiegħed. Qed taraw dawk iż-żibel ta' ġurnalisti u ġustizzja għalhekk biss tajbin biex ħamġu lin-nies. U dawk in-nies li xtaquni l-ħabs ngħidilhom ibqgħu hemm jandannati għax fiċkom baqa'. Avolja kulħadd kien kontrija ġol awla, lanqas biss ħallewni nixed u kelli li hija xogħod u lanqas ħallew jixed ukoll. Imma jien ħaxxi aktar minnhom u ħaddimt moħħi u rnexxieli x'ħasbuni xi baħnan. Forsi tgħiduli imma weħel b'multa u s-sentenza sospiża imma ftakru frankajt il-ħabs dik l-importanti. Il-ġustizzja wieħed bħali trid u tara kif tieħu r-ruħ għax mhux l-iskola kollox imma kemm tħaddem moħħok u tkun makak. U fl-aħħar ngħid lil dak il-ħar ta' spettur li bis-saħħa tiegħu tgħid kemm gawdejt minn fuq daru jaġuġ liju. Paxxieni. Tajjeb? Jiena
forse sei dolorante, te ti sincero, ora stuomini, un po' te ti casce, ma casce, scinti sat. Jiena bniedem, nejt il-verità. U ovvja, meta inti tgħid il-verità ħbieb, ħassibni skont trik. Allura mbagħad inti titħaddem moħħok biex turi inti innoċenti. Dak li rid infisser. Għax forsi tgħidu li basta tgħid li inti sinċir, omli onest u mbagħad tgħid li nħaxxej ma kardu. Issa fjankom x'in ir-raġuni ħbieb għaliex jiena dak hekk. Tajjeb, jiena qed ngħidilkom ma taqbdunix ftit bajli għax jien il-verità nitkellem. U mniet il-verità naqqas Alla ma jista' jmerjaħ inutli. Ħadd ma jista' jmerjni lili, ħadd. Allura, ovvja, kif ħadd ġadd ħsiblek ir-risposta. Alright? Naf il-ġustizzja u l-ġurnalisti li meħmu s-saħta, naf. Ma tibżax, ma jimportax, ħadd mu se jbeżżani lili, ħadd, għax min ikun patriot Malti, mhux imur ipaċpaċ fil-vojtu jibża, alright? Ipaċpaċ u darba minnem kien inspettu għall-avukat, l-maġistrat, għalla dan keyboard warrior ta. Naħseb laqqas jaf x'inhi keyboard warrior dal-maġistrat, dal-ispettur, għax keyboard warrior titkellem u laħbu wiċċek. Issa jiena maħbiex wiċċi, nġibu wiċċi, sur-spettur, jibru miex keyboard warrior, iktar naħseb indannat inti għax waqajtek għandek, alright? Ħbieb, nispera li dan il-video li kelli għalikom oġobkom, sirtu tafu l-verità, ġili forsi jettilkom darbon, ma jena nħobb nfakkar dak li jkun, għax l-lum il-ħajja maġġaw dak li jkun jinsa. U jena tant jena bnidem sinċir, onest u għomli, li jkun taraw il-video stijaj, u xnejt bej video jħor, taraw li naqbel, u għat ma nikdeb, u da għanejt mod, u da għanejt mod jħor, għem nindunaw kem jena veru sinċir. Għajje, ma xkiku mitra għamil video fuq Zett, eżempju, u jgħaddu xi xahrin tlieta u nġeram fuq Zett, ħanejt id-differenza. Ma jien dejjem se tnib għalajt għax il-verità hija waħda, ħbieb. U dik tal-mu huwa. Grazzi ħbieb tal-ismajtuni.